Il-kelma tal-mulej illum tiftaħ bid-dikjarazzjoni ta' Iżajija. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Taqbeż bil-ferħ ruħi falla tiegħi inkantaw fis-salm responsorjali tal-lum. Il-verità hi li din il-pandemija neħħetilna ħafna ferħ. L-iżolazzjoni tad-distanza soċjali telfitna l-ferħ li nkunu flimkien bħala familji. Telfitna l-ferħ li nkunu flimkien bħala aħwa f'komunità nisranija niċċelebraw il-fidi tagħna. Quddiem dan il-virus tal-iżolazzjoni anke mill-komunità li temmen fi Kristu, hemm it-tentazzjoni u l-prova li fid-dwejjaq tal-iżolazzjoni tiegħi ninsa inqim lill-Alla u nagħtih is-sebħ li jistħoq. Ejja mulej Ġesu, eħlisni minn kull virus tal-moħħ tal-ispirtu u tal-ġisem. Ejni biex fid-dlam tal-virus tal-iżolazzjoni illum nixel id-dawl tiegħek ix-xema tal-avvent u passi żgħar konkreti kuljum insib ħin nisma' s-sejħa ta' mħabbtek u kif nista' forsi anke mal-oħrajn natik ġieħ u qima nrotlok sebħ u ratt il-ħajr ħalli tibqa' dejjem ħierġa anke minn qalbi muġuwa mbeżza u iżolata l-alleluja tal-ferħ u quddiemek u fik insib il-mistrieħ u l-ferħ ta' qalbi. Amen.